Fil-Partit Nazzjonalista bdiet it-taqtija għal kariga tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem ħareġ id-der kif il-favorit tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil hemm l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa. Xi ħaġa li Simon Busuttil ma ċaħadx. Kemm inkwetatkom di ta' David Casa? Mistoqsija l-oħra? Huwa veru li qed tappoġġjaha David Casa. Hemm proċess, inħallu l-proċess għaddej, mhux hekk xieraq, hemm proċess li fih irid jiġi elett Segretarju Ġenerali u allura nħallu l-proċess għaddej. David Casa l-favorit. Għandek mistoqsija oħra? David Casa għal żmien twil kien ma' Simon Busuttil bħala Ewroparlamentari fi Brussell u s-sena li għaddiet Busuttil ħatar lil Casa bħala kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. Dan minkejja li ma ġabx l-akbar ammont ta' voti fost il-kandidati nazzjonalisti. Said intalab jiffoka fuq Għawdex wara li Busuttil qal li jrid jiffoka fuq Għawdex minħabba r-riżenja ta' Giovanna De Bono mill-Partit Nazzjonalista. Għalkemm hemm min jgħid li Chris Said intalab jirriżenja fid-dawl ta' telf elettorali oħra għall-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dan anke jekk fid-der Simon Busuttil jipprova jagħti impressjoni mod ieħor bilan li jsalva postu. Ħadd tkun qed titlob il-fiduċja tal-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista. It-tieni telfa tiegħek din bħala kap. Jiena naħseb illi jekk inti tifhimha hekk ir-riżultat tal-Kunsill Lokali hija l-isbaħ interpretazzjoni li tista' tagħti lill-Partit Nazzjonalista.